ħbieb, merħba fir-Rescue Center tagħna. Għal min ma kienx magħna il-ġimgħa l-oħra bdejna il-proċess ta' din il-komodina. Li għamilna kellna ftit xogħol mhux ħażin qabel, kellna nixkatlaw sew, kellna nqaxtru anka il-faċċata ta' quddiem peress li kienet qiegħda ittella il-bżiża, xkatlajna, irġajna, naddafnija sew u tajnija il-blush pink. U hawnhekk kif qegħdin taraw għandna strixxi ċilesti. Mela, dawn huma xejn ħlief masking tape għax din il-ġnub tagħha ħankunu qegħdin nisbawh bi strixxi suwed u ddeċidejna wkoll li l-bażi tisfel. U anka il-wiċċ ħanamluhom suwed imma ħankun qegħdin nużaw ukoll stencils biex noħolqu ftit effett. U ħanużaw ftit gold, eċetera, ġifieri ħadkunu qegħdin taraw dan il-proċess kollu li qed nagħmel jiena nispra li tieħdu gost aħna ħanibdew mill-ewwel bil-iswed ħalli intom tkunu tafu dan il-proċess. Imma qabel kollox tajna il-masking tape fuq naħa waħda. Għax l-istess masking tape biex ma naħlux, mhux għax aħna ma rridux naħlu, ma l-istess masking tape li fuq din in-naħa ħankun qed nerġgħu nużawh fuq in-naħa l-oħra. Jagħmel iktar sens biex il-masking tape nibżgħu għalih. Mela, aħna tlaqna u ħanibdew il-proċess. Għadna kif lestejna il-partijiet fejn kena nagħmlu l-iswed bl-istrixxi, daw l-stripes, u issa ħanneħħu il-masking tape. Il-masking tape importanti li meta naqalawh ma nħalluhx fit-tul ħafna minħabba li jista' jaqbdilna ma' taħt, allura jkollna il-ħsara iktar il-qudiem. Mela, jiena li ħanagħmel ħanniżżel l-ewwel partijiet ta' hawnhekk. Għax dan masking tape jiena ħanużah biex nagħmel il-wiċċ u l-qiegħ. Issa ħankun qed nurikom ukoll, pereżempju jien naqbad din. Konna partijiet fejn tidħol iż-żeba minn taħt, allura kemm jista' jkun nippruvaw nevitaw li inċabsu kullum kien. Mela, issa tal-każ jiena li ħanagħmel mal-istess masking tape ħanużah biex nżommu u hawnhekk ħanużah biex nagħlaq hawn isfel biex imbagħad inkun nista' nisbuh il-parti tisfel kif suppost. Tom, mela, allura jilkom ftit. Jiena użajtu għaw isfel biex hawnhekk fej il-bażi di ħanamluha sewda. Allura, issa nkomplu neħħu l-masking tape. Konna postijiet fejn jkunu iċċabsu minħabba li aħna użajna il-masking tape in-naħa l-oħra, allura ma jkunx qagħdilna sew. Imma ma jimpurtax għax aħna xorta ħanatu ftit effett differenti, ftit antikizzat kelma li qed nuża jiena dal-aħħar u hawnhekk għandna l-aħħar biċċa hawnhekk. Intaraw issa għandna dil-biċċa lesta mill-istrixxi u ħanibdew il-biċċa tisfel bl-iswed. Hawnhekk aħna tajna biex tkunu tafu 3 passati fuq l-iswed tajnihom vera ħfief biex imbagħad ma jkollniex ħafna ħxuna ta' żeba, speċjalment jekk niġu biex nixkatlaw ħalli nagħtu
effett ieħor. Nagħmlu issa huwa għandna din l-istampa. Din hija image transfer u din ħanwaħluha hawnhekk. Ħatiġi fin-nofs ta' hawnhekk u ħankun qed nurikom dan il-proċess kif isir. Kull ma għandna bżonn mela. F'dal-każ din l-image transfer tiħel billi xarrab taqla dan il-plastik minn hawnhekk, tpoġġi il-karta wiċċa lura u xarraba bl-ilma. Kif tara li l-istampa qiegħda tidher minn fuq il-karta, allura hemmhekk l-istampa hija lesta. Mela, ħanibdew dan il-proċess flimkien, nispera li titgħallmu wkoll ma taqtawx qalbkom l-ewwel ħaġa u tmiddu jdejkom għal dawn l-affarijiet. L-aħħar ħaġa għandna l-kexxun għadna ma minnilu xejn. Imma l-kexxun nkun qegħdin nagħmluhu ftit image transfer ukoll fuqu, mhux ħanagħmluhu ħafna, kull ma ħanagħmlu ftit kliem għax hawnhekk irid jiġi l-pum u mbagħad ħanagħmluh bil-browning wax biex noħolqu ftit iktar atmosfera fejn tidħol din il-komodina. Mela, tlaqna. Mela, kif qegħdin taraw il-proċess tal-image transfer lestejnieh, issa qed inħalluh jinxef u mbagħad intuħ sealer fuq kollox biex nissiġillaw l-image transfer u mbagħad inkunu nistgħu inkomplu bil-proċess. Kif rajtu pruvajt nagħmel dik fejn kelli establish 1902 għaw fuq. Imma bħalkom jiena dejjem nitgħallem għax meta tkun ħadd tagħmel image transfer importanti li jkollok il-bażi xotta u nadifa. F'dal-każ kelli l-bażi kienet għadha mxarba peress li kont għadni kif għamilt l-image transfer l-oħra u ma għaditlix sew. Allura kull ma baqa' dawn il-biċċtej u jiena qed inneħħi kollox għax peress li għadha mxarba dik m'għandniex bżonna. Allura f'dal-każ neħħejniha u l-proċess tal-lum huwa dan. X'għamilna? Għamilna l-istrixxi fil-ġemp, fuq il-ġnaħat, żbajna l-wiċċ din l-istrixxa u l-bażi sewda u waħħalna l-image transfer. Id-darba li jmiss nikkonkludu din il-komodina, ħankunu qegħdin nagħmlu stenciling, gold u browning wax. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, id-darba li jmiss saħħiet